Il-Tribunal Reviżorju għall-Ambjent u l-Ippjanar irtira l-permess għal proġett Sliema Town Square, hekk kif issa l-proċess irid jerġa' jibda mill-bidu minħabba nuqqasijiet fl-istudji tal-proġett. Il-Tribunal iddeċida li l-pjanti l-ġodda għandhom imorru lura għand l-Awtorità tal-Ippjanar biex tkun tista' tittieħed deċiżjoni finali dwar l-iżvilupp ta' dan it-torri ta' 38 sular. Il-pjanti l-ġodda jridu jkunu konformi mal-policy ta' Floor Area Ratio. L-iżviluppaturi se jkollhom jagħmlu studju ieħor tal-impatt ambjentali, tal-impatt soċjali u ta' traffiku li se jiġġenera dan il-proġett. Tkompli l-kontroversja li ilha għaddejja għal dawn l-aħħar 16-il sena dwar l-iżvilupp propost ta' residenzi u jott marina f'Ħondo ir-Rummien f'Għawdex. Fl-2016 l-Awtorità tal-Ippjanar unanimament irrifjutat l-applikazzjoni, iżda l-iżviluppatur appella minn din id-deċiżjoni. Madankollu fl-aħħar deċiżjoni, it-Tribunal widdeb lill-Awtorità tal-li rrifjutat li taċċetta pjanti ġodda mill-applikanti għabbażi tal-fatt li dawn waslu tard. It-Tribunal ma ddiskutix il-mertu tal-proġett iżda insista li kollox kellu jiġu eżaminat mill-ġdid. Dwar dan is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg esprima tħassib tiegħu għal mod kif wara 16-il sena ta' battibekki kollox jista' jerġa' jinfetaħ. Il-proġett irid jinkludi lukanda 5-star b'110 kamra, 20 villa, 263 appartament, ċentru tal-villaġġ bi knisja u ħwienet u jott marina li tesa' bejn 100 u 150 dgħajsa.